Għal-ħaddiema tad-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni, il-ġurnata tax-xogħol tibda minn kmieni filgħodu malli jdoqqu l-erba' li diġà jibdew iduru biex ingħatfu l-bajjiet ewlenin f'pajjiżna. Krumi One News niżel kmieni fil-Golden Bay fil-limiti tal-imġar fejn tkellem mad-Direttur Ġenerali l-ġdid tad-Diviżjoni Jude Zammit. Zammit tarfilna li biex din il-bajja u dik bis-swit ta' għajn tuffiħa jkunu jistgħu jitgawdew bl-aħjar mod minn mijiet ta' viżitaturi f'ġurnata oħra sajfija, il-ħaddiema assenjati mid-Diviżjoni jiġbru madwar 700 kilo ta' skart. Hawnhekk ta' kuljum bej wieħed u ieħor f'ġurnata anke bħallum fost il-ġimgħa intellgħu b'mid borża skart minn daw iż-żewġ bajjiet, jiġifieri minn din il-bajja Golden Bay u l-bajja taħdejha Għajn Tuffieħa li bej wieħed u ieħor jirriżulta f'xi 700 kilo ta' skart li jinġar minn hawnhekk ta' kuljum. Żied jispjega kif il-ħidma ssir permezz ta' apparat varju, waqt li l-bins ukoll jitbadlu darbtejn oħra matul il-ġurnata. Għalli jinstab ukoll skart li jkun tħalla fuq ir-ramel, filwaqt li l-volum tax-xogħol jiżdied fi tmiem il-ġimgħa. Hawnhekk jintuża primarjament sifter li hija magna li tarber ir-ramel. Mbagħad fit-toroq, speċjalment toroq wisgħin, aħna nużaw dik is-city sweeper magna kbira li kollha xkupilji apposta li tgħaddi u tiknes. Għandna wkoll sweeper żgħar li jintużaw fil-lokalitajiet fuq bankini wkoll pereżempju jew toroq iktar dojoq. Għandna wkoll power washes, jiġifieri hemm diversi magni li jkunu adattati skont iċ-ċirkostanza u skont il-kuntest fejn jintużaw. Meta mistoqsi dwar xi avveniment kbir bħal xi kunċerti jew festa, Zammit qalilna li bħala diviżjoni jiftehmu mal-organizzaturi biex jaraw x'se jkunu qed jagħmlu waqt u wara meta tiskatta l-ħidma l-kbira anke jekk matul il-lejl. Finalment qalilna li waqt li fis-sajf jiżdied ix-xogħol fix-xitwa dan jinbidel, hekk kif din iġġib magħha skart differenti u anke ħsarat mill-maltemp. Jieħu ħsieb ma jħalli skart jiġri ma' kullum kien għax qed issir il-ħsara apparti d-dera kera. Jieħu ħsieb li juża il-bins apposta li għandna hawnhekk, jekk qed ngħidu tipjib hemm żoni apposta fejn wieħed jista' jpejjeb u jarmi s-sigarett f'post apposta, mela il-kooperazzjoni tal-pubbliku hija fundamentali. Kollha kemm aħna rridu ngħinu biex inżommu il-Malta sabiħa u l-Malta nadifa, aħna qegħdin hemm biex innatfu, però kulħadd jista'